Għexieren ta' żgħażagħ attendew għall-attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti li matula tnediet l-immaġini korporattiva ġdida tal-istess għaqda. Is-Segretarja Ġenerali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Brioni Bartolo fissret kif it-tiġdid huwa element importanti f'kull organizzazzjoni. Biddilna l-logo, għamilnieh iktar żagħżugħ u iktar dera friska, għamilna wkoll website ġdida iktar user-friendly sabiex iż-żgħażagħ kollhom aċċess għal dak li aħna nkunu qed nagħmlu minn żmien għal żmien. Fl-istess attività tnieda wkoll il-kunċett ta' ferat distrettwali li permezz tagħhom aktar żgħażagħ se jkunu mħeġġa jersqu lejn il-Partit Laburista. Jiena flimkien ma' sħabbi li ħankun għadin fir-Raba Distrett, bl-attivitajiet li ħankun għad intellaw minn żmien għal ieħor, l-antana huwa li niġbru lejna żgħażagħ mill-lokalitajiet lejn il-Partit Laburista. Fost il-membri tal-Forum Żgħażagħ Laburisti li attendew għall-attività kien hemm ukoll numru ta' kandidati żgħażagħ għall-elezzjoni tal-kunsilli lokali. Flimkien mal-FZL li se tkun qiegħda timxi id fit ma' żgħażagħ kollha kandidati se jkunu qegħdin naħdmu sabiex l-irraħal tagħna intuħ dak l-element żagħżugħ, intuħ dak l-element ta' ċertu enerġija ġdida u element ta' determinazzjoni. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela saħaq li dejjem hemm lokal bidla filwaqt li awgura lil għaqda biex tibqa' tkun effettiva f'ħidmietha.